Nselmilkom l-istudio sta' Campus FM nilqgħukom għall-programm ieħor fis-sensiela lejn Mużika Mużika, il-Festival tal-Kanzunetta Maltija flimkien miegħi Slejn Buħaġar u Ludwig Galja. Kif qed nagħmlu kull ġimgħa aħna qed nidħlu wara l-kwinti ta' dan il-Festival Prestiġjuż u nlaqgħukom ma' persuni li soltu mhux normalment inkunu nafu min huma però li rwol tagħhom huwa tant importanti. U llum xejn inqas għaliex fil-programm tal-lum fl-ewwel parti se jkonna magħna lil Angela Tirket li tieħu ħsieb il-backing vocals ta' dan l-avveniment. Inselmulek Angela. Inselmilkom Selin, sellimlek Ludwig u grazzi ta' din l-istadina. L-irwol tiegħek Angela, x'tgħidilna fuqu? Nibdew anzi ngħidu, x'inhu backing vocals? Mela, l-backing vocals huma dak il-grupp ta' kantanti. F'dan il-każ mużika huma grupp ta' ħames kantanti li jkunu bħala parti mill-orkestra, bħala parti mill-band li jibbekkjaw lill-kantant. Dak kollu li l-kantant jikkrea ġol l-istudio qabel ma jibgħat il-kanzunetta, once li l-kanzunetta tgħaddi aħna nagħmluh live. Jiġifieri dak huwa r-rowl tal-backing vocal. Kulħadd huwa tajjeb għall-backing vocal, Angela. U għaliex? Qed ngħidlek għaliex għax jiġifieri naf li le. Le, mhux kulħadd huwa tajjeb għall-backing vocal, bħalma jiena m'iniex tajba biex nagħmel ammont ta' affarijiet. Backing vocal irid ikun mhux kantant, mhux kantant solist biss. Aw kantanti li huma tajbin ħafna biex ikunu kantanti solisti, mentri backing vocal irid ikun tajjeb ukoll biex jitgħallem armonija, biex isiba, biex iżomm armonija waqt li kantant taħdeh qed jagħmel armoniji differenti. Irid ikun ukoll team player. Backing vocal ma jridx ikun il-persuna li jrid jispikka mill-grupp, mentri anzi jrid ikun kapaċi jiblendja mal-grupp, jrid ikun disciplinat iktar, jrid ikun dejjem puntwali, jistudja iktar. Ix-xogħol ta' backing vocal għal kuntlarju ta' kantant solist minn flok ħajja jitgħallem il-kanzunetta waħda tiegħu, irid jitgħallem il-kanzunetti kollha bażikament, so irid ikun vera jrid jistudja u jrid ikun team player. Kif jinqasmu l-armoniji? Meġifieri, nitkellmu jiġifieri qed insaqsik fuq SATB issa. Biex nispjegaw naqra semmija l-SATB x'inhuma, kif jinqasmu l-vuċijiet, min jieħu xiex, u dan il-kunċett forsi inkomplu niftħu iktar ta' l-importanza illi nisimaw kważi vuċi waħda li għalkemm ikun hemm ħames min nies inti qed tisma' vuċi waħda. Tejb ukoll forsi nispjegaw ukoll is-semmija li il-backing vocals jekk nistgħu nqabbluhom ma' xi ħaġa, nistgħu nqabbluhom ma' tim tal-futbol. Tgħid li ma' tim tal-futbol. Xiġifieri, it-tim tal-futbol inti għandek il-defense, għandek il-midfield, u mbagħad għandek l-attack li normalment jiskurja u li jidher. Issa dawk l-attack huwa l-kantant u l-performer. Però il-midfield huwa l-backing vocals li jagħmel id-dirty work. U dak li jagħmel ħafna dirty work, però imbagħad il-kantant ikompli jiddi iktar mill-li u jiġifieri tebu koll li nespandu fuq dan it-tip ta' xogħol, jiġifieri għalkemm intom ma tidrux u hemm ħafna dirty work li intom tkomplu teġevolaw u tkabru l-kantant, Angela. Ekku, fil-fatt il-backing vocals inħobb insejħilhom bħala l-cushion tal-kantant jiena. Għal ħafna raġunijiet li raġuni pereżempju l-kantant irid ikun rasu mistrieħa li l-backing vocals ta' wara huma tajbin mhux ħajtelfuh, mhux ħajjispikkaw jew ħajagħmlu xi ħaġa li ħajħawdu lilu, tipo l-kantant irid ikun safe, irid iħossu safe fil-kanzunetta. So dak huwa x-xogħol tal-backing vocal dejjem illi jgħin lill-main singer. Xejn iktar minn hekk, ir-rowl huwa li tgħin lill-kanzunetta u l-main singer. Bħala ħaġa teknika li saqsejtni l-ewwel dwar l-SATB, iva,
l-arranġamenti vokali ikunu mqasmin SATB li huma sopran, alto, tenor and bass. Fil-kastana kif qed naħdmu bħalissa qegħdin ħames min-nies fejn għandna soprana lil Jackie. Altos jiena ħaj alto, jiena ħaj alto u l-low alto hija Janice, għandna lit-tenur li huwa Daniel u għandna lil bass li huwa Sean. Kif jitqasmu il-vuċijiet dak huwa r-role tiegħi bħala leader tal-backing vocals jiena malli jgħaddu l-kanzunetti għal-finali għas-semifinali ta' mużika mużika nirċiev il-kanzunetti kollha. U minn hemmhekk nibda naħdem fuq kull kanzunetta, nibda niftaħ il-voices, nibda nara x'hemm li jista' jsir fuq ħames min-nies, jekk hemm iktar korijiet milli aħna qegħdin nies nara kif inqassam u naqta' u nirranġa biex dak kollu li hemm fil-kanzunetta oriġinali jsir. Jiġifieri Anġela, malli għaddu l-kanzunetti, inti titlob l-istems tal jien nitlob l-istems u x'ġara ġol l-istudio ġifiri. Biex tkun tista' tiftaħ l-arranġament inti? Biex nkun nista' niftaħ l-arranġament u nkun nista' nqasmu f'liema l-aħjar għal-liema l-aħjar backing vocal jieħu liema l-aħjar vuċi għalih. Sewa. Is-soprano ovvjament hija l-ogħla vuċi, l-alto u t-tenors huma fin-nofs dawn huma layers. U l-bass naturalment huwa l-vuċi l-baxxa. Minn hemmhekk nibda niprovdi l-materjal li kulħadd irid jibda jistudja, nibda noħroġ track separati għal kull kanzunetta għal kull kantant u nibda nibgħat lit-tim tiegħi nibda nibgħat ilhom it-tracks li huma jridu ovvjament jistudjaw. U minn hemmhekk jibdew ir-rehearsals u ovvjament fir-rehearsals trid tlaħħaq das-songs kollha u tkun tajjeb għal qabel tibda l-production. Anġela. Production 2 weeks. Mhux week. Ikun hemm momenti fejn forsi l-kantant ma jaqbilx ma dak li qed jisma' fuq wara u jkun hemm bżonn li jsiru aġġustamenti pereżempju? Normalment ix-xogħol kollu jsir qabel niltaqgħu mal-kantant, jiġifieri aħna nintaqgħu mal-kantant 15 qabel il-festival. Nintaqgħu hemmhekk l-MFCC mal-ewwel fuq il-palk, jiġifieri l-ewwel rehearsal tiegħu ħajsib lilna. Ma nintaqgħux qabel, kulħadd jaħdem għal rasu, jiġifieri il-backing vocals naħdmu għal rasna, il-kantant jistudja għal rasu. Jekk inkunu fuq il-palk u eħe jkun hemm forsi xi affarijiet li għajdin nisma' fl-istudio nisimgħu mod, fil-life qed nisma'ħhom differenti u nixtieq xi adjustments. Ma tantx tiġri vera vera rari, imma jekk ikun hemm bżonn adjustment hija. Huwa parti mix-xogħol tagħna li nagħmluh. Però it's very rare, very, very rare. Imma pereżempju jekk hemm bżonn xi ħadd jgħidu nisma' ħa nżid dal-liner jew hawnhekk ħa naqqas xi ħaġa żgħira dak il-ħin ħa nieħdu notamenti u nimxu recording li sakemm il-kantant ikun kuntent. U mbagħad meta tiġu biex tistudjaw, Anġela? Tistudjaw u mbagħad jiġifieri terġa' titlob l-arranġament u mbagħad inti tal-orkestra biex inti tkun taf eżattament x'se jiġri. Għax mill-backing għall-orkestra mbagħad ikun hemm xorta qabżoħra. Ekku. Eżatti. Normalment nagħti l-studying material fuq is-song u l-instrumental version tal-kanzunetta li sar iġġol l-istudio. Sewa. Imma mbagħad meta niġu hawnhekk biex nistudjaw jiena malli kolli l-arranġament mużikali mant il-maestro li jkun kitiba. Sewa. Nibdew nistudjaw mal-arranġament mużikali. Xorta once inaslu hemm ivarja daqsxejn, ovvjament, għax bil-programm joħroġ mod il-ħoss. Meta tisma' live din joħra. Imma għall-inqas hemm inkunu diġà għandna idea ċara x'għan sibu. Mela, lin il-fti, lin l-hemm minn mużika mużika. Naħseb f'Malta kien hawn bżonn illi ikun hawn xi ħadd u tim illi jieħu ħsieb il-backing vocals. Jiġifieri għax jiena niftakar żmien illi inti filli tkun solist, fil-li f'daqqa waħda isma' milli għamilli biċċa kor, isma' sakemm inti minti xed kanta, tista' tagħmel il-kor ta' hekk. Kif nedid din il-biċċa xogħol illi f'Malta jiġifieri
il-grupp tijak li tmexxi inti, illum jiġifieri jekk titkellem fuq il-main productions illi jsiru, illum ngħidu jien naf jekk hemm backing vocals isma' ċempel lill-Anġela, dak huwa xogħol ta' Anġela. Jiġifieri u jena dwa kif inhi. Il-kantant u l-kantant illi jieħdu sehem f'show u x'inhu awtomatikament inti naħejtilhom ukoll biċċaw ġeħta ras, għax kif qalet Anġela, mhux kulħadd huwa kapaċi u mhux kulħadd jisma' jew ikanta ma' vuċijiet oħrajn. Mela, Anġela, kif bdiet din il-biċċa xogħol? U importanti wkoll, kif tażel in-nies illi tajt isma' dawn in-nies għandhom potenzjal illi jkunu fit-team tiegħi ta' backing vocals. Jiġifieri to be honest as well, jiġifieri dan qed nitkellmu fuq nies illi huma wkoll bravi bħala solisti, ecco. Però iddeċidew illi iktar jaħdmu f'dak illi huwa backing vocals. Ecco, fil-fatt il-team magħmul minn ħames solisti fil-verità, aħna kollha kemm aħna għandna l-karriera ta' solisti wkoll. Jiġifieri, però kollha għandna l-istess imħabba lejn l-armoniji. Kollha għandna l-istess disċiplina, allura jisek inti awtomatikament meta taħdem ma' bniedem jew inkella tinserta kultant intaqaf event u tinnota il-talent ta' dak li jkun u jiena ninnota ħafna l-karatteristiċi tal-karattru wkoll. Għax ovvjament aħna ħankunu inna naħdmu mill-bidu ta' Jannar sal-aħħar ta' Marzu, irid ikun hemm anke karattru illi inti tajt dan is-sanqat ta' ħimmi għal tliet xhur. Jekk ikun persuna super bravu, imma jkollu karattru li mhuwiex team player kif semmejt qabel, ħajkun hemm xorta clashes u grupp bil-clashes ma jimxix tal-aħħar. Importanti ħafna, fil-backing vocals ma jistax ikun hemm diva attitude. Eżattament, dik hija importantissima, so meta nażel ma minn ħa naħdem, normalment ikun hemm dak l-element importanti. Kif bdiet, Anġela di? Tal-backing vocals. Kif bdiet li jiena nagħmel backing vocals? Naħseb min dukon żgħira minn dejjem jaffaxxinawni l-backing vocals somehow. Ovvjament is-solisti jogħġbuni, imma dejjem niftakar niġu qalbi ngħid nixtieq insir backing vocal dan ikber. Ftit stramba għal ammontanis, imma jien kienet imħabba mill-bidu. Kif attinti 25 sen ilu, naħseb xi daqshekk kellni nagħmel backing vocals jiena. Konna ħel, kif qed tgħid inti, tkun qed tagħmel show, ħankanta song, isma għandek tnej vojta mela l-ħaq għamel backing vocal għal ħadd ieħor taf kif konna, insomma. Thank God, ma' żmien isa bdiet tinbidel l-idea ma' ħafna żmien, mhux ma' żmien, ma' ħafna żmien, jiġifieri fajn li nista' ngħid isu dawn l-aħħar very few years, dawn l-aħħar jien naf. 4-5 years eku. Eżatti. Isu ma' dawn l-aħħar 5 snin. Sa imbidel xi ħaġa qed ninnutaw illi l-backing vocal għandhom weight kbir fuq ix-show mhux ġust qegħdin hemm. On the other hand, ix-xogħol ta' backing vocal qed issir iktar professjonalment da' żmien ħanitkellem għalija l-ewwel waħda jien da' żmien huwa xogħol jekk kompletament mużika, allura ovvjament għandi iktar ħin u nista' nagħti iktar l-almu tiegħi għandi iktar ċans nippjana sew x'ħanagħmel. Uħe, għal-grazzja tal-la daw l-ħames snin, n-nis meta ħajamlu show jew sar dal-festival, qed jagħtu importanza parti mill-planning tal-produzzjoni u mill-budgeting tal-produzzjoni jkunu wkoll il-backing vocals. Ma saritx il-band biss, mbagħad naraw. Anġela, yes. L-aħħar mistoqsija qabel nagħlqu, bieħed u ieħor kemm għandkom kanzunetti illi fihom backing vocals f'mużika ta' din is-sena. Fil-semifinalisti għandna 18 minn 20, imbagħad hemm ovvjament is-serata tal-leġendi, tal-klassiċi, li hemm ħafna iktar, naħseb hemm xi 15 oħra. Hemm da xi xogħol. Abbadniex panik għax kont nabbad nippjana jekk xi ħallaħ. Anġela, grazzi ħafna.
Grazie ħafna, grazie, grazie ħafna, grazie ta' xogħol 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 interessanti, xogħol li nistgħu ngħidu li iktar ma jmur iż-żmien issa, iktar qed jiġi apprezzat, apprezzat anke min-nies ta' hemm barra x'qabel u iva backing vocals. Illum il-ġurnata. Struttura issa. Importanti, importanti huwa struttura l dak li huwa professjonali. Din hija l-linja professjonali. Illi kulħadd huwa qed jagħmel xogħlu xogħlu kif suppost. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Angela. Grazzi. U għattini parti tal-programm nil-qaw magħna lil Gerald Aġu Sordwej li fil-fatt kien magħna ftit tal-ġimgħat ilu, però llum ma' Gerald ħanitkellmu fuq aspett ieħor li huwa parti minn dan l-avveniment. Ftit tal-ġimgħat ilu ma' Gerald iddiskutejna il-projections kif ukoll l-staging u llum ħanitkellmu fuq id-dawl Gerald nilqak magħna għal darba oħra għal dan il-programm. Grazzi li jgħet hawnhekk magħna. Gerald, il-proċess ta' dawl f'avveniment bħal mużika mużika minn fejn jibda, ġifieri mill-karta biex ngħidu hekk ta' disin għall-implementazzjoni. Prattikament jiġba ħafna dak ta' fejn jidħol il-viżwal ukoll. Sewwa. Ġifieri dejjem nitilqu mid-disin tal-palk. Fuq id-disin tal-palku, mbagħad jinħoloq id-disin tad-dawl. Però id-disin tad-dawl u ovvjament dan il-proċess jibbidlu ħafna affarijiet, ġieli jkollna nbidlu id-disin tal-palku wkoll, tipo xi emendments li jkun hemm bżonn biex jakkomoda ħjar id-dawl li jkollok bżonn. U jibda d-disin tad-dawl. Ovvjament mad-disin tad-dawl ukoll ħafna mid-drabi għalkemm huma straightforward ċertu pożizzjonijiet wieħed ikun irid joħsib ukoll. Il-kamera work. Ma ninsewx li dan huwa show ta' televiżjon. Sewwa jiġri primarjament nispjegajni għal ħadd darba. Allura dawl irid. Ovvjament ma ninsewx li hemm in-nies sala jridu jieħdu pjaċir ukoll. Jiġri dak hu. Però it-teknika ta' xtara l-kamera li biha nwaslu x-show id-dar mhuwiex l-istess bħalma tarajnik. Allura dak hemm teknika kif tixel lill-persuna, pereżempju fuq il-palk. Biex jider sew fil-kamera, ġiri aħna dawl naqsmu ħġiġ affarijiet. Għandek dak id-dawl li huwa li jagħmel is-sabiħ, dak li joħloq like candy biex niftehmu dak iċ-ċaqleta, dawl, kuluri, eċetera, eċetera. Mbagħad hemm ukoll id-dawl li huwa t-television lighting, huwa dawl abjad jew diversi tipi ta' kuluri li jintużaw biex l-uċuħ jidru tajjeb. Wara dan, ovvjament isir id-disin tad-dawl jiġi approvat, naraw li jagħmel sabiħ mal-stage design, naraw li komplimenta kollox, u mbagħad nerġgħu again niftħlu ma bħalma ġara, ġifieri nerġgħu inkellmu lill-kantanti li ħajkompetu biex naraw x'ixtiequ. Ġiri ovvjament meta ħarġulna l-mood board il-kantanti, ovvjament naraw li once li ħajinħoloq il-viżwal u ħajkun hemm suġġett ta' kulur fihom, naraw li d-dawl irid jikkumplimenti dal-suġġett ta' kulur. Hemm kuluri li ma jmorrux flimkien, allura mhux hekk jiena l-argument tal-viżwal ħajn ħadem aħmar, ħan nafu li oħra ħejn ħadem aħdar, ma jmorrux ħafna flimkien. Però hemm paletta li tgħinna biex dawn nippruvaw nżommu flimkien. Fehmt hemm? Ovvjament, wars li tkun ilek tagħmilhom tidra ċertu affarijiet kuluri jmorru ma' xulxin. Però ovvjament nieħdu ħsieb oħra f'affarijiet oħra, pereżempju waħda mill-mistoqsijiet li nsaqsu hija x'libsa ħatilbsu, pereżempju. Ġerri, ħamru ftit lura qabel ma naslu għal din il-fażi qisu lejn l-aħħar li qed issemmi inti. Bad naġġel. Iva, x'morna qisu għall-landing għall-prodott finali, ħanieħdok ftit lura. Il-miżuri ta' sigurtà li jittieħdu. Mela, qegħdin nitkellmu fuq location kbira, fuq struttura kbira, pereżempju l-istruttura ta' tracing. Illi magħha hemm piece enormi tal-lampi. Kif tinħadem il-formula? Sempliċi, mela l-ewwel mela t-tilkom. Għax sfortunatament nafu li ġieli inqalgħu inċidenti illi. Mela. Isir id-disin tad-dawl. Wara d-disin tad-dawl u meta jiġi approvat, sewwa, jinħarġu il-piżijiet ta' kollu l ħajden. Ta' kull lampa. Kull lampa trid? Kull lampa, kull biċċa kejbil, ovvjament daw ikunu fatti magħrufin
ġiri inti katixi u ħatuża dik il-lampa, li dik il-lampa għanda specification sheet u għati li għisma, di għatizen 30 kilo. Mel-inti mbagħad tagħmel weight toħroġ il-pisijiet ta' kull struttura, ġiri taf li għandek l-argument tmin biċċ id-dawl, għandek l-struttura, għandek ġiex muturi tal-katina li qed tidendluha bisaħ taħma tindendluha mal-istruttura li hemm. X'inhi bdiet tlesta tintbagħat għant l-arkitett, perit, ġiri, huwa structural engineer il-kelma propja. Konsensa, se konsensa li tħol engineer għaw? Ġiri, jemmen. Ġiri, dal structural engineer, mbagħad once li ttieħi l-pjanti għandhom bej kalkoli tagħhom, l-lum jeżistu softwares, ikollhom modelli li jitfhom f'kompjuter prattikament, jpoġġu l-weight u dawk ikunu jafu kemm li l-istruttura ħadd tiflaħda. Jew hekk iċċedi pereżempju da jitlu f'dettalji anke pereżempju l-argument jekk inti għandek struttura għandha minn tliet muturi. Jekk iċċedi wieħed. L-istruttura ħadd tiqpa taħdem sew ġri huma jaħdmu apparti minn hekk is-safety factor biex ikunu ċerti li extreme safety. U hemm ukoll l-screens Gerald ukoll li jkunu mdendli. Jiġifieri f'dal-każijiet kemm jista' jkun nippruvaw mhux dejjem jinnexxielek. Skont il-post, skont kemm għandek load, skont kollox. Pereżempju ma' f'mużika partikolari dejjem nipprova li l-skins jkunu ground support ngħidulhom ġieli jitilqhom mill-art. Meta pereżempju l-unika jekk imorru għax-show ta' sena l-oħra, l-unika screen li kien imdendel huwa l-iskin li beda jinfetaħu jingħalaq. Il-qpija ġieli l-komplament tal-palk kien kollu screen jitla' mill-art. Ġieli kien ground support. Allura mhux qed nitfgħu saħħa żejda fuq l-istruttura tas-saħħa. Ġdin biċċa. Wara dan u ġaħta kbira, kbira. Wara dak mbagħad l-arkitett jgħid nisma' qegħdin sew qegħdin ħażin. Jekk ikunu ħażin irridu nirranġaw accordingly. Dejjem ikun hemm xi ħaġa stibdel taħdilu rashom. Dejjem. Jiġifieri il-formula. Il-formula ġeri taf tgħidlek isma' inti titnaqqas pereżempju jew għandek il-piece mhux qiegħed imqassam sew. Għax dan mbagħad il-software li jkollhom, inti s-software ħatejk isma' jien ħandendel dan id-dawl minn daw il-punti. Huma da softwares jaħdmu l-formula skolla biex jgħidu sma' dil-point ħatfalli għax ma tiflaħx għal dal-piece. Allora mbagħad naraw kif ħan iddistribwixxu aħjar ġieli nbidlu totalment, ġieli ġral. Dak nitkellmu ovvjament. Qed nitkellmu anke jiġifieri fuq health and safety officers u jiġifieri jitlu ħafna nies fuq għadi. Risk assessments u xi hekk tal-post. Għax mingħajr dan mingħajr l-approval tal-arkitett. Ix-show ovvjament. Issa dan proċess ħieħ għall-mużika mużika, ġiri mużika mużika bħal ħafna ħrajn. Sar id-disin, sar id-disin tad-dawl, ikkompilajna it-tender li ovvjament ħajħroġ biex imbagħad dak li jkun jikkompeti biex jirbaħ l-award, però qabel it-tender inkun ġiegħ mortant l-arkitett ngħidlu sma aħna kif qegħdin. Eku. Għax mhux se noħroġ tender minn ma jkolli approval tal-arkitett. X'imbagħad wara daħal sar it-tender jibda jintrama, jidħlu health and safety, jagħmlu risk assessment. U l-health and safety mhux se jaċċettalek qatt li tidħol l-ebda persuna sakemm ma jkollux il-pjanta firmata. Mingħand l-arkitett. Kulħadd fuq xogħol ngħidu aħna. Mela, ġer, semmejna dawn l-affarijiet kollha, mbagħad ovvjament hemm is-setting u l-programming biex fl-aħħar mill-aħħar naslu għall-burdata ta' dawk it-tlet minuti. Tispjegana ftit. Mela, issa mbagħad kif qed tilkom issa li ġa sar issa iltqajna mal-kantanti sewwa. Downtown għax jixtiequ fejn jixtiequ jmorru kif iridu jwasslu l-istorja tal-diska tagħhom. U fuq daw il-punti, mbagħad kemm id-dipartiment tad-dawl, kemm id-dipartiment tal-viżwal, jaħdmu ħafna jitfid. Ġieli l-ewwel normalment jibda d-dipartiment tal-viżwal jipprogramma u jara se jagħmel il-footage li ħajn tuża, l-effetti, eċetera, eċetera. Once li nkunu fi stat tajjeb ta' dami li jkollna dami tajjeb, mbagħad intuħel il-bidien tad-dawl. U l-lum bit-teknoloġija tal-lum, itina ċans illi jibda jiprogramma d-dawl qabel nitħlu fis-sala, qabel bebe jinsama. Għax meta aħna nuru issa fil-verità dat jew jinkixef il-disin tal-istejġ il-ġdid. L-istejġ is-softwares li nużaw biex nibnuh, biex nagħmlu 3D render tiegħu. Illum il-ġurnata wasalna f'punt illi inti tista' taqbad il-mikser tad-dawl literalment taf x'lampi għandek u tħaddimhom. Jisek jgħed fis-sala. Meraviglja. Dan ovvjament jaqta' għalek xeba xogħol
Wara, ġiri għax inti xorta titħolu nċeba xol preparatorju li tisir fil-sala, pero ekk inti tajt għall-inqas għandek il-bazi ta' diska tlaqt. Taf kif għandek il-timing, għandek kif ħajmxi wara xulxin, xin ħajmbidel il-dawl. Il-designer ta' dawl huwa Taljanu xek? Iwa, il-dawl. Sergio Cataneo. Sergio Cataneo, ħeħdinna u kol fuq xie proġetti, il-board tal Mużika Mużika ħareġ kolu u ovvjament ġi mażul Sergio. Jitħaddem mill-Maltin imma, ġeru? ċilu, le, dixxan ħajħaddemu stess. ħajħaddemu stess, ok. Iva, jieġi għaw, mbaħt u jisir, ġiri, għara ħanajdlek, mux dejjem fil-verita, min jiddizinja għaddaw, min ħajħaddem, normalment ta' għamil sens, li min ħajħaddem jikkreja dizin ta' għaddawlu. Għax it's his way of expressing himself, ta' bħal meta ħatuża jidnaf, inti taf, lodda tijak trida inti, ta' tila inti. Mux kulħadd għandu l-istess teknika, dejjem titgħallem affarijiet minn għand nies ta' esperjenza differenti, jiġri mhux fehmt. Jiġri dissa ħadna dell-approċċ, fehmt jiġri ħana naraw ħammorru fuqha. Iva. Grazzi ħafna ġeri li għal darba oħra sibt il-ħin biex tkun magħna. Aħna nagħmlu. Grazzi lilkom meta jkollkom son. Interessant immens, appuntament tal-massemmija tagħna. Grazzi lilek. Appuntament tal-palum ġimgħa fl-istessin, grazzi li kontu magħna għal din in-nofsija insellmulkom. Muzika mill-24 sa 26 ta' Marzu fl-MFCC ta' Għali.